tkompli l-ħidma ma taqta' xejn tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-poplu Malti u Awċi jsir jaf il-verità kollha dwar l-ikbar frodi li qatt ra pajjiżna. Filwaqt li issir ġustizzja sabiex il-miljuni ta' euro li nsterqu mit-taxxi tal-Maltin u l-Awċin kollha jinġiebu lura. Il-ħamis filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' deputat Nazzjonalista Mark Anthony Sammut resqu rikors fil-qorti sabiex il-maġistrat inkwirenti Gabriella Vella tikkunsidra informazzjoni ġdida li waslet għand il-Partit Nazzjonalista. Dan wara li persuna li għandha tarif dwar dak li seħ fid-dies skandalus tal-isptarijiet tat l-informazzjoni kollha li kellha. Filwaqt li qalet li lesta titkellem mal-maġistrat biex tagħti iktar dettalji fejn hu meħtieġ. Mal-ġurnalisti preżenti barra l-qorti Bernard Grech fakkar kif il-Kummissarju tal-Pulizija għadu s'issa m'għamel xejn rigward l-informazzjoni li qed toħroġ, speċjalment wara li issa ddew kważi ġimagħtejn mindu saret denunzja mill-Partit Nazzjonalista u xorta l-ebda azzjoni għadha ma tieħdet. Il-Partit Nazzjonalista ser jibqa' bil-missjoni tiegħu għas-sejba tal-verità kollha. Għalhekk aħna ser nibqgħu. Dawk il-persuni kollha li huma involuti għandhom jiffaċċjaw ġustizzja għaliex il-poplu Malti u Awċi għandu id-dritt illi jkollu ġustizzja f'saga fejn illum nafu illi fil-dil tal-isptarijiet kien hemm kuntratti fraudolenti u dan għallitu l-qorti. Dan ir-rikors tal-Partit Nazzjonalista kien iffirmat mid-deputati Carol Aquilina u Joe Giglio, preżenti wkoll kien hemm id-deputat Adrian Delija. Bernard Grech wiegħed li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista mirset jieqaf sabiex ikun żgurat li l-verità kollha toħroġ fil-beraħ u ssir ġustizzja, filwaqt li appella biex kull min għandu x'informazzjoni li tista' tgħin għandu jersa' l qudiem. Aħna ser nibqgħu viġilanti, aħna ser nibqgħu nagħmlu l-politika tagħna, aħna ser nibqgħu nitkellmu fil-Parlament u barra, anke jekk ħadd ieħor jaħrab mid-diskussjonijiet, jaħrab mid-dibattiti politiċi fil-Parlament u jaħrab ukoll mill-ġurnalisti. Huwa evidenti li Robert Abela li jagħmel patt imxajtan ma' Joseph Muscat illum jinsab skomdu ħafna għaliex kulħadd issa jaf illi Robert Abela xogħlu kien baqa' u għadu sal-lum jara kif jibqa' jipproteġi lil Joseph Muscat. Fl-aħħar jiem rajna kif Robert Abela gideb lil poplu Malti u Awċi dwar in-nefqa ta' tliet sptarijiet u kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' sħabu kienu dawk li wettqu l-ikbar frodi f'pajjiżna. Ġie rrappurtat ukoll li l-eks Chief of Staff Keith Schembri għeddet li d-direttur tal-Vitals prova oħra ċara li meta s-sitwazzjoni eskalat dawn bdew iduru għal xulxin. Iżda minkejja dan kollu jibqa' jiddomina s-silenzju assolut mill-Kummissarju tal-Pulizija, mill-Avukat Ġenerali u mill-Prim Ministru Robert Abela.